Nilqakom għal 11 webinar organizzat mill-Aġenzija Sapport. Nispera li kollha kemm intom tinsabu tajbin. Grazzi tal-li erġajtu għażiltu li segwuna. Illum għandna webinar interessanti ħafna fuq tranzizzjonijiet. Tranzizzjonijiet maħniex ħanivvukaw biss fuq tranzizzjonijiet post-COVID, imma anka tranzizzjonijiet in ġenerali. Mela, nixtieq nibda billi naqsam magħkom in-numri tal-Aġenzija Sapport għal dawk kollha li jixtiequ jseguna. Mela, ħanaddi anzi għall-panel għax għandna naqra problema teknika, mela ħanaddi għall-panel u mbagħad iktar il-qudiem forsi naqsam magħkom il-kuntatti tal-Aġenzija. Mela, llum għandna panel interessanti ħafna fej għandna tliet persuni li jaħdmu dirett mal-persuni b'diżabilità. Moħan nibda billi nintroduċi lil Ruth. Inħalli fidejk, Ruth. Grazzi, Charlene. Buongiorno kulħadd. Mina Ruth Mikallef, naħdem bħala support executive fil-community services. Bażikament ix-xogħol tiegħi huwa dak illi nkun naħdem dirett mal-kemm mas-support workers u mal-klijenti kif ukoll naħdem ħafna mas-social work team. Grazzi Ruth. Naddi mal-ewwel biex nistieden lil Federica tagħmel l-introduzzjoni tagħha. Kulħadd jiena Federica u coordinator ta' wieħed miċ-ċentri ta' maternity home. Grazzi Federica. Naddi biex nistieden lil Marija biex tagħmel l-introduzzjoni tagħha. Jiena Marija Mikallef, jiena social worker u bħalissa qed naħdem fit-team li nieħdu ħsieb ir-residenzi tal-Aġenzija Sapport. Bażikament is-servizz tagħna jinvolvi li naraw li persuni b'diżabilità ikollhom kwalità ta' ħajja tajba u jkunu involuti fil-komunità u naraw li dak kollu li jixtiequ jagħmlu jkunu jistgħu jagħmluh bis-saħħa tas-support workers li jkunu magħhom il-ġurnata kollha. Grazzi Marija tal-introduzzjoni tiegħek. Mela, nixtieq nibda billi nerġa' nipprova naqsam magħkom il-kuntatti tal-Aġenzija Sapport. Mela, għal dawk in-nies li qegħdin isegwuna u jixtiequ jagħmlu kuntatt magħna bit-telefon, għandna l-offiċini tagħna ġewwa Malta fejn tistgħu iċċemplu fuq 2256-8000. Kif ukoll għandna l-linji ta' Għawdex li huma 2156-9909. Tistgħu tibatulna wkoll email fuq support@gov.mt kif ukoll għandna l-website tagħna li hija support.gov.mt. Tistgħu issibuna wkoll fuq il-Facebook page tagħna li hija Aġenzija Sapport. Kif ukoll tistgħu iċċemplu għal min għandu bżonn support emozjonali fuq 1770 tar-Richmond Foundation jew inkella 1772 tal-Foundation for Social Welfare Services. Mela, tranzizzjonijiet hija interessanti ħafna fej għandna panel li ħajjifoka fuq tranzizzjonijiet ġewwa l-komunità, tranzizzjonijiet fej jidħlu ċ-ċentri tagħna ta' matul il-jum, kif ukoll tranzizzjonijiet li huma importanti ħafna wkoll fej jidħlu residenzi. Ovvjament ħafna min-nies hemm barra din tistaqsu qisu kif nista' nipprepara lill-uliedi għal tranzizzjoni. Tranzizzjoni tista' tkun kbira bħal persuna ma jistax jibqa' jgħix ġewwa d-dar mhom huma missieru, allura kif ħanejnu lil persuna biex jagħmel it-tranzizzjoni li tkun healthy għalih kif ukoll għan-nies ta' madwaru. Tranzizzjoni tista' tkun żgħira wkoll kif ħa nipprepara lit-tifel li ħammur nixtri ġo supermarket kbir. Nafu kemm tfal, speċjalment bl-awtiżmu, ibatu f'ambjenti ġodda. Tranzizzjonijiet importanti wkoll li meta tfal tagħna jispiċċaw mill-iskola post għaw sekondarja u ħajidħlu għal ċentri ta' matul il-jum tagħna. Qisu qegħdin nippreparawhom biżejjed lill-uliedna jew qegħdin nassumu li daw ħajidraw. Jiġifieri għalhekk għandna panel interessanti ħafna llum fejn ħajjgħinkom u ħajagħtu daqsxejn tips fejn kif intom tistgħu tippreparaw lill-uliedkom.
Nixtieq insemmi wkoll li għandna l-section tal-Q&A, il-question and answer, fej intom is-semmija ta' hemm barra tistgħu tgħaddu l-interventi tagħkom, tagħmlu l-mistoqsijiet u aħna nagħmlu mill-aħjar fis li nistgħu mill-aktar fis possibbli biex nirrispondukom. Mela, ħanaddim għall-ewwel għall-ewwel membru tal-panel tagħna Ruth. Tista' tispjegalna daqsxejn min-naħa tiegħek, Ruth, fej jitru tranzizzjonijiet relatati mal-komunità. Iva. Nixtieq nibda billi nagħti deskrizzjoni żgħira tal-għan tas-servizz tal-komunità. Bażikament l-għan huwa sabiex jgħin persuni b'disabilità integraw fil-komunità permezz ta' assistenza f'aspetti differenti bħal kura personali u gwida fejn jidħlu skills għall-ħajja ta' kuljum sabiex il-klijenti jgħix aktar ħajja indipendenti. Fost il-klijenti li nsegu huma partikolarment dawk li għandhom diffikultajiet oħra apparti d-diżabilità. Bħal violenza domestika, dawk li għandhom ġenituri jew ġenituri li huma anzjani jew morda u anke dawk challenging behavior. Bħala servizzi nagħtaw kemm lit-tfal, anke adolescenti u adulti, bħala tim ukoll aħna magħmulin minn professjonisti differenti bħal support workers, support executives, OT, għandna leader, manager u administrator. Is-servizz jibda billi niltaqgħu mal-klijent u l-familjari tiegħu jew tagħha. Hawnhekk isir introduzzjoni tal-professjonisti li ħajkunu qed jaħdmu mal-familja, flimkien ma-support workers u support executive, fejntejn lill-klijent u l-familja biex isiru jafu għal min ridu jirreferu meta qed insemmu il-community service dal-każ. Peress li t-tim ukollu d-domanda s-servizz tal-community qiegħda tikber din is-sistema ġiet introdotta riċenti wkoll tal-key support work tal-key client u key working system fejn il-klijenti ġew ikkuntattjati din minħabba din il-bidla u qed isiru wkoll home visits sabiex il-familja u l-klijenti jibdew jibnu din ir-relazzjoni li aħna nemmnu ħafna biha. Ntu ħafna importanza f'dan fil-community. Naturalment bis-sitwazzjoni li konna u għadna qegħdin fiha home visits ġew imwaqfa, iżda bil-mod qegħdin nerġgħu nibdew ukoll dawn l-interventi. Fil-waqt fi żmien li konna qegħdin nagħmlu telework saru wkoll interventi permezz ta' sezzjonijiet online ukoll. Bħala jisu f'din is-sitwazzjoni li qegħdin fiha qed nagħmlu transizzjoni li nassistu klijenti u l-familjari biex jerġgħu integraw fil-komunità gradwalment. Ovvjament kulħadd qisu b'xi mod jew ieħor rutina ġiet affettwata, issa dan qiegħed isir billi il-familji ġew ikkuntattjati biex nistabbilixxu x-xewqa tagħhom li jerġa' jkompli s-servizz. Hemm uħud peress li ntirfitilhom ir-rutina tagħhom bdejna noffru s-servizzi bil-mod u bdew jiżdiedu skont il-bżonn u n-natura tal-każ. Pereżempju, bdejna b'servizz wieħed fil-ġimgħa u mbagħad telaq għal darbtejn, jiġifieri bil-mod bdejna nżidu. Hemm sitwazzjonijiet ukoll fejn is-support worker qiegħda tassisti lill-familja kollha sabiex klijent jerġa' jibda jattendi ċ-ċentru ta' matul il-jum. Billi twasslu flimkien ma' membru tal-familja u gradwalment din tibda tonqos sakemm il-klijent huwa sekondu li jibda jmur mal-ġenitur tiegħu jew li jaqbad it-transport li jiġi provdut ukoll. Tibdil tranzizzjonijiet fejn isiru b'mod ukoll bil-mod apparti għal dan iż-żmien isiru fejn ikun hemm tibdil tal-istaff li jkun qed jipprovdi s-servizz ma' klijent. Dan jista' jkun li forsi staff ser ikun qed jinbidel għaliex naħdmu ħafna b'dak li nsejħu matching process. Nemmnu ħafna li r-relazzjoni tal-klijent mas-support worker għandha tkun hija ta' importanza kbira. U naraw li jkun hemm staff ieħor li jista' jaħdem u jmur tajjeb mal-klijent partikolari nagħmlu dan it-tip ta' matching process. F'dan il-każ din issir billi support worker il-ġdida tattendi flimkien mal-klijent u support worker
li huwa jkun jaf sabiex jisir jaf lid-din support worker il-ġdida u tibda timbena r-relazzjoni tagħhom hemmhekk ukoll. Nassistu wkoll fi tranzizzjonijiet fejn li huwa proċess simili għal dan li semmejt meta klient sar ikun jibda jattendi se jidħol f'residenza. Fejn staff ta' residenza ġi li tingħaqad ma' support worker tal-community biex tibda timbena relazzjoni ma' dak l-istaff ukoll. Kif naraw li timbena relazzjoni l-klient jibda jattendi residenza bil-mod waqt is-servizz sabiex anka jidra l-ambjent tal-residenzi u anka l-persuni oħra li jgħixu hemmhekk. Peress li s-servizz tal-komunità jirrikjedi l-individu joħroġ l-barra mid-dar, ġi l-insibu wkoll diffiċli sakemm persuna b'diżabilità tidra l-karozza jew transport tal-aġenzija minħabba li jkunu forsi familjari biss mal-karozza privata tagħhom. F'dan il-każ ġieli wkoll jattendu l-ġenituri jew kuraturi tal-persuna b'diżabilità sabiex ikollu persuna li hija għall-inqas familjari miegħu f'dan l-ambjent il-ġdid li tiġi l-karozza f'dan l-aspett. Parti mis-servizz ġieli jkun fejn assistu l-persuna b'diżabilità biex tibda tagħmel użu minn tal-linja wkoll. Qabel ma wieħed jibda jaqbad tal-linja narfu l-kapaċitajiet tal-klient, naraw li jaf in-numri u fejn ikun hemm bżonn anke nassistuh illi jitgħallimhom. Parti minn dan il-proċess tinkludi wkoll li niprovdu lill-klient b'riżorsi bħal stampi li jindikaw ritratt tal-linja u n-numru li huwa għandu bżonn jaqbad. Is-support worker f'dan il-każ tassisti l-klient fejn hemm bżonn sakemm ikun kompletament indipendenti li jaqbad tal-linja waħdu. Eżempju ieħor fejn nassistu fit-tranzizzjoni hija dik ta' meta klient ikollu bżonn jagħmel xi bidla f'ħajtu li tikkonċerna s-saħħa tiegħu. Għalkemm din ma tkunx waħda faċli permezz ta' relazzjoni li nkunu bnejna mal-klient, inkunu nistgħu nagħtu support lill-klient sabiex jagħmel pass li jtejbu l-ħajja tiegħu. Per eżempju, ġi li niltaqgħu ma' uħud li għalkemm ikunu jafu li saħħithom marret lura, ikunu jibżgħu li jmorru jiċċekjaw dan għat-tabib billi għamlu xi check-up. B'hekk permezz għas-servizz u kif diġà qed anke r-relazzjoni mal-istaff, din kienet possibbli wkoll billi nakkumpanjaw lill-persuna għal dan l-appuntament u fejn anke jiġifieri wasalna li nikkonvinċu wasalna qbil li dil-persuna bdiet tagħmel kambjament u anke bdiet tieħu xi medications illi ħattejjeb is-saħħa tiegħu jew tagħha. L-aħħar ħaġa li nixtieq insemmi huwa bħala community naħdmu bi programmi mal-klijenti u dawn ġieli wkoll li kollhom jinbidlu. Ovvjament il-bżonnijiet ta' kull bniedem dejjem qed jinbidlu u anke xi żvilupp li jkunu hemm jiġifieri forsi ma kinux jafu jisajru issa talmu, allura minn hemmhekk ħanippruvaw nitalmu xi ħaġa oħra. B'hekk biex issir din il-bidla l-klijent jiġi informat flimkien anke mal-familja, nippruvaw noħolqu illi anke l-familja kemm jista' jkun tkun involuta f'dan l-aspett, li ċertu attivitajiet biex ninformaw li ċertu attivitajiet mhux ser jibqgħu jsiru biex naħdmu fuq affarijiet oħra li jkunu ġew identifikati flimkien, skużawni. Dawn jiġu komunikati kemm verbalment u anke permezz ta' dokumenti li nkunu magħmulin skont l-abilitajiet tal-klijenti. Ovvjament ġieli nużaw anke easy to read formats biex il-klient ikun jista' jaraf dak li ikun qed jiġi komunikat miegħu. Naħdmu wkoll ma' entitajiet oħra li ikunu qed jaħdmu bil-programm mal-klient min-naħa tagħhom u aħna naħdmu flimkien sabiex din tkompli qed tiġi implementata waqt is-servizz tagħna wkoll. Min-naħa tiegħi naħseb dak kollox għalissa. Grazzi. Grazzi ħafna Federika tal-intervent tiegħek. Isu punt li baqa' miegħek meta semmejt kemm tinvolvi lill-familjari waqt it-tranzizzjonijiet isu kemm huwa importanti li ovvjament aħna bħala professjonisti
ma ninkludux biss il-persuna b'disabilità manka ovvjament induru fuq il-familjari. Isu x'taqt nistaqsik Ruth fuq kemm huma involuti il-familjari fi transizzjonijiet ġieli kellkom situazzjonijiet intom fil-community li forsi l-om tkun lesta l-transizzjoni isu fil-community imma forsi l-missier ma jkunx daqshekk willing isu jew vice versa ovvjament isu f'sitwazzjonijiet bħal dawn kif tintervjenu intom? Mela, ovvjament meta jkun hemm transizzjoni isiru home visits u fejn jiġi diskuss dan il-transizzjoni li ser tkun tibda ssir. Ovvjament mhux kull ġenitur forsi jkun qed jaqbel ma din id-deċiżjoni, iżda ovvjament nużaw kif semmejt tajjeb inti xarli nużaw ir-relazzjoni li nkunu bnejna flimkien sabiex narfu anka nalmu lil-ġenitur illi forsi dik id-deċiżjoni tkun l-aħjar forsi għal dak il-mument għal-klijent sewwa. Ninkluduhom ukoll mhux biss billi ngħidulhom fuq dak li nkunu ħanamlu kif semmejt ġieli anka jiġu waqt is-servizz biex jaraw aħna x'qegħdin nagħmlu mal-klijent u anka biex jara l-klijent ikun qed iħossu komdu ma' dik is-support worker. Grazzi ħafna Ruth, isu punt interessanti ħafna li kultant naħdu għom for granted. Imuwa tajjeb li natu kas isu daw id-dettalji li tajtna inti. Għax ovvjament nafu kemm hija diffiċli anka l-persuni b'diżabilità, sempliċiment biex jidraw kif semmej tajjeb inti li filli qed jużaw il-karozza tal-ġenituri jew kuraturi u filli jridu jibdew jużaw karozza differenti. Li forsi għalina li m'għandniex ċertu kondizzjonijiet jew diżabilitajiet hija ovvja. Li ħan idraw, amma kemm huwa tajjeb li ċertu affarijiet ma nieħduhomx for granted. Grazzi Ruth. Mela, ngħaddi għal Federika biex tagħti l-intervent tagħha fejn jidħlu transizzjonijiet ġewwa ċ-ċentri ta' matul il-jum. Inħalli f'idejk Federika isu intom minħa tagħkom x'għamiltu anka wara dan il-perjodu wkoll. Grazie Charlene, kif diġa spjegħajt inti jiena ħan kun qed nitkellem nara minħata day centers. Ħajjithom persuni b'diżabilità ħajiltaqgħu ma' ħafna momenti fejn ikollhom bżonn is-support tagħhom biex jattattaw għall-changes li jkunu ser jgħaddu minnhom. Għalhekk mill-qatt taċ-ċentru tajjeb li nkunu hemm biex nagħtu l-għajnuna kollha meħtieġa kemm lilhom u kif ukoll lil-ġenituri Turi taħħom. Issa aħna naddu minn tipi differenti ta' transitions, għanna tipi differenti. Minnhom tippjanhom minn qabel. U oħrajn ikunu ta' dak il-ħin li ma jkunix ċans nippjanaw. Jien ħankun qed nagħti xi eżempji li niltaqgħu magħhom fid-day centers għal persuni b'diżabilità. Issa it-transitions li niltaqgħu magħhom ivarjaw minn task żgħar ta' kuljum għal proċessijiet twal. Bħal meta jkun individwi, per eżempju, li ħajbdew jattendu ċ-ċentru jew iridu jerġgħu jibdew jattendu. Xi drabi ngħidu wkoll lill-klijenti biex ikollhom transizzjoni miċ-ċentru għal xogħol, per eżempju, u din ikollna wkoll għajnuna ta' xi professjonisti mill-Link Project. Ngħidu wkoll meta klijent kun ser jimxi mid-dar mal-ġenituri għal ġo residenza, speċjalment meta tkun tagħna stess ara nkunu nistgħu iktar ikollna kuntatt ma professjonisti oħra ma staff ieħor ta' residenti. Sa f'kull transition li nkunu qed nippjanaw apparti l-istaff taċ-ċentru dejjem ikun involut il-klijent, il-ġenituri jew il-guardians u jekk ikun hemm bżonn professjonisti oħra bħal occupational therapist u social worker pereżempju. U ikollna ħafna tipi differenti kif diġà semmejt u li mhux kollha jieħdu l-istess ħin biex sabiex jiġu ppjanati. U ma jieħdux l-istess żmien biex jiġu implementati. Għalhekk huwa importanti li transitions ikunu dejjem person-centered. Ma teżisti l-ebda transition li hija one size fits all għaliex l-esiġenzi u l-karattru tal-persuna huma differenti. Meta nagħmlu pjan dan irid ikun dettaljat ħalli nkunu nistgħu nimxu sew miegħu u li jaqbel miegħu kulħadd, speċjalment il-klijent. U għatajjeb li aħna jkollna l-informazzjoni dettaljata u korretta fuq
u l-karattru tal-klient, speċjalment jekk ma nkunux nafuh, jekk nkunu rridu nippjanaw xi tip ta' tranzizzjoni għal xi ħadd li ma nkunux nafu. Informazzjoni li jitajab li nkunu nafu hija bħal affarijiet li jħobb, affarijiet li jdejquh, jekk hemm xi challenging behavior, għax dawn kollha ser jinfluwenzaw it-tip ta' pjan li ser jinħoloq. Allura dejjem nisħu fuq l-importanza bejn ta' komunikazzjoni bejn iċ-ċentru, il-klient u l-familja. Din hija importanti biex ikun kontinwazzjoni u transition tkun iktar faċli. Issa l-informazzjoni li nagħtaw tkun tista' tgħinha biex nifformulaw il-pjan adattat li jkun apposta għall-klient. U iktar ma nagħtaw informazzjoni korretta, iktar ħad tkun aħjar. It-transazzjonijiet dejjem nibdewhom meeting mal-persuni konċernati, ħalli l-għanwa li niġbru l-informazzjoni, niġbru il-klient xi jixtieq, kif ħanimxu jekk hemm xi concerns. Ħalli eventually nkunu kollha on the same page. Ħalli il-klient dejjem intuh l-aħjar servizz possibbli. L-importanti nisħaq li il-klient aħna dejjem ħan involvuh u sakemm hu possibbli dejjem ħan inkoraġġixxu li jirrispondi l-mistoqsijietu. So jekk qegħdin waqt meeting dejjem ħa insaqsu l-mistoqsijiet diretti lill-klient mill-ewwel. U importanti li ninkoraġġixxu wkoll il-klient tagħna biex isaqsi mistoqsijiet u jesprimi concerns tiegħu u tajjeb li min-naħa tagħna nisimgħu dak li għandu xi jgħid u intuh l-ispazju meħtieġ. U li nisimgħu u nagħtu każ kull concern u nkun wieġbu kull mistoqsija li jkollu. Għax meta l-persuna tkun voluta fil-proċess, ħajkoll iktar sens ta' autonomija u kontroll, allura ħad tagħmel iktar effert u ħajkoll iktar ċans ta' suċċess. Meta l-pjan ikun finalizzat, tajjeb li l-persuna tingħata l-informazzjoni kollha meħtieġa biex tkun preparata meta tibda din it-transition. U importanti li l-informazzjoni tingħata bit-tali mod li l-persuna tifhimha. Tajab nżommu f'moħħna li ċertu drabi bħal kulħadd changes ħajoħol u stress fuq persuna b'diżabilità u din tista' twassal ukoll għall-challenging behavior. Allura dejjem importanti li nsibu l-mod ġust ta' kif nistgħu nikkomunikaw dan it-tibdil biex inkunu iktar ta' għajnuna nkunu nistgħu pereżempju nipprovdu l-mistoqsijiet forma ta' easy to read li jkun hemm kliem sempliċi u stampi. U nistgħu ukoll nuru viżwali bħal social stories, videos, dejjem li jkunu jappellaw għall-klient u skont is-sitwazzjoni li jkun qiegħed fiha. Importanti wkoll insibu l-post li l-klient ħajkun komdu fih biex ikun iktar faċli biex jipparteċipa. Issa kif diġà qed it-transitions ma jieħdux kollha l-istess ħin, kemm biex jiġu pjanati u kemm għax fit-tul biex naraw xi riżultat. Allura rridu nkunu paċenti u għalhekk nagħmlu pjan dettaljat ħalli ikun hemm iktar ċans li jaħdem. U tajjeb li meta tranzizzjoni ħad toħodlok naqri iktar fit-tul, dejjem nimxu pass-pass u ma naġlux. Qabel ma nlestu biċċa minna ma naqbżux għal biċċa oħra. U dejjem nippjanaw li jkollna kuntat regolari u meta jkun hemm bżonn nagħmlu review tal-pjan ħalli naraw x'inhu jaħdem u x'mhux. Apparti l-komunikazzjoni huwa importanti li l-pjan jiġi followed kemm miċ-ċentru kif ukoll mid-dar. Ikun iktar ċans jekk pjan jaħdem jekk nkun qed niġbru l-istess ħabel. Allura jekk eżempju ġiet niftehma xi tip ta' rutina li trid tiġi followed kemm miċ-ċentru u kemm mid-dar, importanti li kulħadd iżomm magħha. Tajjeb inżommu f'moħħna li l-pjanijiet qed ikollna nibdluhom jew nżidu magħhom għaliex forsi jinbidlu l-esiġenzi jew jinbidlu xi sitwazzjonijiet u ma jkunux qed jaħdmu sew. Allura importanti li l-kuntatt ma tad-dar ma jonqos jiġri fiċ-ċentru aħna jdu nikkomunikawh ma tad-dar u l-istess meta tiġi xi ħaġa d-dar li ħad tkun taffettwa ċ-ċentru. Dan jista' jsir kemm telefonati, emails jew qabel bdiet din il-pandemija konna nużaw il-communication books, però bħalissa ma nix nużawhom. B'hekk inkunu nistgħu nibqgħu nevalwaw il-proċess ħalli naraw x'inhu x'jaħdem u x'mhux u jekk hemm bżonn dejjem nirtaqgħu biex nirrevedu kollox. U meta ma jkunx importanti li meta ma jkunx qed imur kollox sew, ma nix nibżgħu li ħanfallu,
manniex naqtaw qalbina, ma noħduha bħala talima biex inkunu dejjem nistgħu ntejbu il-ħajja ta' tfal tagħna. Tajjeb li naddattaw skont il-bżonn u nżommu f'moħħna nridu nkunu flessibbli, speċjalment waqt dawn iż-żminijiet. Apparti lill-klijent irridu wkoll aħna nagħtu s-support meħtieġ lill-ġenituri. U l-mistoqsija lill-ġenituri kollhom inwiġbuha mill-aħjar b'mod possibbli. U ninvolvhom fil-pjanijiet. U meta ninvolvhom fit-transitions, namluhom bl-inqas mod stressanti possibbli fuqhom. Sa ħankun qed nagħti naqraw wkoll xi eżempji ta' affarijiet li nkunu ltqajna magħhom, imma li ħajoltuna fil-ħajja tagħna ta' kuljum, kemm fiċ-ċentru jistgħu wkoll niltaqgħu magħhom id-dar. Bħal pereżempju, qabel irġajna ritornajna iċ-ċentru fl-ewwel ta' Lulju, bdejna nippreparaw adħul biex inkun l-iktar smooth possibbli. Min-naħa taċ-ċentru tagħna il-komunikazzjoni qatt ma waqfet, dejjem bqajna f'kuntatt regolari mal-klijent, allura din kienet iktar faċli meta rġajna rritornajna lura. Issa din il-pandemija ġabet magħha wkoll diversi miżuri differenti li bidlu naqraw wkoll operat taċ-ċentru. Allura aħna kellna nispjegaw kemm lill-klijent u kemm lill-ġenituri x'miżuri ġew adottati kif ħanaħdmu biex kulħadd ikun preparat. Iżda apparti li ntbagħtu t-trib informazzjoni kollha, għall-klijent speċjalment konna nagħmlu video calls u nibqgħu nisħu l-importanza ta' dawn il-miżuri. F'dawn il-video calls l-istaff kien jiddiskuti. Kien jiddiskuti mal-klijent, kien joħlu diskussjonijiet fuq it-tibdil li ħajsir biex il-klijent ikun iktar aware u jkun diġà preparat għal meta nerġgħu nidħlu lura. Konna nippreparaw ukoll videos edukattivi bħal kif nilbsu l-maskra, ħalli il-ġenituri wkoll ikollhom ir-riżorsi lesti biex juru lill-klijent. Mela aħna qed nurhom video u l-ġenituri qed juruhom l-istess video ta' kif pereżempju tilbes il-maskra. Ħalli tkunu jistgħu jgħinu iktar lill-klijenti biex jaddattaw għal din il-normalità l-ġdida. U peress li wkoll qed naħdmu naqra b'mod differenti, spjegajna kollox minn qabel biex kulħadd ikun preparat. Il-fatt li bdejna minn qabel għamilna iktar faċli biex nerġgħu nibdew. Ovvjament dan dejjem tista' tiltaqa' m'affarijiet li forsi ma jkunux ħadmu mill-ewwel, so tajjeb li nibqgħu nispjegaw. Però kienet iktar faċli għalina għax preparajna minn qabel. Ġieni niltaqgħu wkoll ma' klijenti li jkunu jridu jattendu respite. Allura aħna min-naħa tagħna nitkellmu ma' professjonisti oħra f'dan il-każ ma' social worker biex inkunu nistgħu ngħinu l-persuna fi transizzjoni. Dejjem nibdew billi nispjegaw x'jiġifieri l-kelma respite u għalfejn immorru u nistgħu nużaw viżwali, social stories, nuru l-post, il-lokalità, l-ambjent. Ma' min jista' jiltaqa' pereżempju għalli il-persuna tkun iktar familjarizzata mal-kunċett ta' respite. Aħna dejjem ukoll nippruvaw ninvolvu klijenti oħra, mela jekk għandna xi klijenta li tattendi respite li tieħu dan is-servizz ukoll, ninkoraġġuha biex tagħti wkoll xi informazzjoni ta' affarijiet xi joġbuha xi attivitajiet li jkun hemm, ħalli il-klijent ikun jista' jirrelata iktar mal-ispjegazzjoni tagħha. Jekk il-persuna toġbu dak li jkun sema, nagħmlu appuntament u naraw il-post. U jekk jintoġob il-post, nibdew il-proċess. Issa fl-istess ħin li nkunu qed ngħinu lill-klijent kif diġà semmejt qabel, dejjem ninvolvu lill-ġenituri biex intuhom is-support meħtieġ. Inkunu nistgħu nispjegaw lilhom ukoll x'inhu s-servizz u jkunu jistgħu jiġu jaraw il-post ukoll. Din ħas-servi bħala kontinwazzjoni d-dar. Ħalli l-ġenituri jkomplu fuq l-istess passi li nkunu bdejna aħna u jagħtu l-istess spjegazzjonijiet. Dejjem nippruvaw nużaw l-istess materjal biex lill-klijent ma nfixħluhx. U dan isir biex apparti li nkunu qed ngħinu lill-ġenituri fil-proċess, inkunu qed inserħulhom moħħhom ukoll li qed isir kollox kif suppost. Issa waħda mit-transizzjonijiet importanti li niltaqgħu magħha fiċ-ċentri hija meta persuna tkun ħadd tibda tattendi ċ-ċentru. Qatt ma tkun attendiet u ħadd tibda tattendi. Speċjalment meta tkun ħadd timxi ġo skola għal ġo ċentru.
hemm differenza kbira bejniethom. Allura tajjeb li l-persuna tkun preparata minn qabel issir din il-bidla. Hawn min forsi jkollu jkun jidra mill-ewwel u hawn min ikollu bżonn ta' iktar għajnuna. Allura aħna rridu nagħtu l-aħjar support possibbli kemm lilhom u kemm lill-ġenituri tagħhom. U li jsir huwa li occupation therapist u support executive min-naħa tal-aġenzija immorru jiltaqgħu mal-persuna biex isir l-assessment u jgħidulhom li ħa jibdew jużaw xi servizzi tal-aġenzija. Meta mbagħad jagħmlu l-evaluations tagħhom jista' jkun ukoll li jkun hemm bżonn meetings ma' ċertu professjonisti biex tinġobar iktar informazzjoni. U dawn ikunu professjonisti mill-iskola biex ikunu jistgħu jgħinu iktar li l-klient jipproċessaw l-informazzjoni. Ġri għandna naħdmu jitfit ukoll mal-professjonisti tal-iskola biex it-tranzizzjoni tkun iktar smooth. Meta l-klient jkun jaf li ħajjieħu s-servizz ta' day center, jsir attività ġo ċentru biex jiffamiljarizzaw iktar ruħhom ma' x'jiġri tipikament ġo ċentru u dan isir ukoll biex aħna nsiru nafhuma ikunu iktar familjari magħna. Wara l-assessment u qabel mal-persuna tibda tattendi ċ-ċentru, l-istaff taċ-ċentru fejnu possibbli dejjem ħajagħmel ammont ta' osservazzjonijiet. Dejjem fejnu possibbli biex jaraw jekk hemm bżonn xi alterazzjoni tal-post, pereżempju, skont esiġenzi tal-persuna. U nieħdu anke feedback ukoll aħna min-naħa tal-iskola biex insiru iktar nafu lill-klijent. Dejjem nisħu li għal kontinwazzjoni dejjem tmur l-istess staff għall-klijent. Ħalli l-persuna tkun iktar faċli għalija li tidra għax qed tara dejjem l-istess persuna. U meta jgħaddi dan il-perjodu il-klijent jibda jiġi gradwalment fejn hu possibbli mal-estej tiegħu ħalli jiġi jara l-post. Wara li jiġi jara l-post jiġi ssettja tal-case conference fejn jattendu l-ġenituri wkoll u jiġu diskuss is-servizz. Importanti li nżommu f'moħħna li kull tranzizzjoni hija differenti għaliex dejjem jiddependi skont l-esiġenzi tal-klijent. Sa kif diġa semmejt dawn l-eżempji, jieħdu naqra ammont ta' żmien biex jiġu implementati, però mhux kull transition jittieħu l-istess ammont. Fiċ-ċentru kulħadd jgħaddi minn kull jum tista' tgħid ngħaddu minn momenti ta' transitions, speċjalment meta nkunu qed nibdlu l-attività li tkun qed issir. Issa l-ġurnata fiċ-ċentru jamqas ma' sew u l-attivitajiet isiru fil-ħin stipulat tagħhom. Allura aħna biex għamilni aktar faċli għall-klijent biex ibidlu minn attività għal oħra, krejna visual schedules li huma available għalihom fil-kamra fejn ikunu qegħdin li jinkludu l-ħin u stampa tal-attività. U din ix-schedule hija aċċessibbli għal kulħadd u l-istaff importanti li dejjem jispjega li ħanimxu minn taska l-oħra. Ħalli għalihom ma tkunx overwhelming. Din il-ġimgħa kelli esperjenza fil-ħin personali tiegħi u nixtieq naqsam magħkom għaliex ġeriet ninkompli naħseb fuq kemm kull ħaġa fil-ħajja ta' persuna b'diżabilità speċjalment hija transition żgħira kemm żgħira. Kont qed insuq qult qajt ma' omm u tifla tagħha ta' 12-il sena li għandha l-awtiżmu u ġbitha l-karozza tiegħi u saqsejt l-omma triċi mmorru dawra mal-blok. Ovvjament ma kenniex ċans nippjanaw transition bl-istamp, bil-viżwal, bil-videos, etc. U peress li din it-tifla ma kontx nafa, ħallejt l-omma tigwida. Dit it-tieħ importanti instructions bl-Ingliż għaliex it-tifla kienet tħoss iktar komda b'dik il-lingwa. Mela hemmhekk diġà qed naddattaw għall-karattru tat-tifla għal it-tifla xi tħoss iktar komda tikkomunika. Allura ħadd irrispondi iktar. U minn flock statements bdiet issaqsiha mistoqsijiet bħal can you please open the door? Can you please get in the car? Can you please close the door? Kollox step by step, kliem sempliċi u kif tifhem hi, kif iktar tirrispondi hi. Għalli hi tkun taf eżatt xi trid tagħmel u iktar hemm ċans li timxi ma' dawk id-directions. Issa sakemm daħlet fil-karozza u tlaqna,
ħad niktar ħin nissoltu. Però kien iktar importanti safety tagħha u li kienet taf se jsir milli kemm ħandumu biex nitilqu. Kieku għamlet kollox imma ma konniex ħandumu daqshekk, imma l-fatt li għamlet kollox xi, kelli iktar kontroll fuq l-azzjonijiet tagħha u dan ukoll jista' jkun meta nimponu jew nordnaw lill-klijent biex jagħmel xi ħaġa, xi kultant nistgħu noħolqu konfużjoni li tista' toħloq discomfort u ansjetà. Allora tajjeb li meta ikonna bżonn xi ħaġa minn persuna insaqsuha, insibu l-mod adattat ħalli jkun hemm iktar response. Kif tistgħu tindunaw mill-eżempji li semmejt, kull ħaġa ġdida li tiġi introdotta fil-ħajja ta' persuna b'diżabilità rridu nippjanawha skont l-esiġenzi u s-sitwazzjoni u aħna dejjem nisħqu fuq il-komunikazzjoni bej mal-ġenituri u il-gwardjani tal-persuni b'diżabilità u fejn ikun hemm bżonn dejjem indaħlu lil professjonisti oħra biex ikunu jistgħu jtuna lajnuna meħtieġa. Jiena nixtieq nagħlaq din li nissuġġerixxiu li jekk hawn min għandu tfal li jattendu qed mid-day centers tal-aġenzija, għamlu kuntatt magħna mal-leaders u mal-coordinators taċ-ċentru ħalli nkunu nistgħu nigwidawkom iktar forsi jkollkom bżonn xi għajnuna nkunu nistgħu ngħinukom aħjar. U tiddejqux issaqsu għal għajnuna. Ġri aħna telefonata għal bot nkunu nistgħu ntukom iktar għajnuna u l-għajnuna meħtieġa. Dak minn naħa tiegħi li nixtieq nagħti. Grazzi ħafna Federica, vera ħadd pjaċir nisma. Punti prattiċi ħafna u realistiċi, ġifieri anke l-eżempju li tajtna ta' dik it-tifla. Isu xi ħaġa li nixtieq tinkompli miegħek huwa il-komunikazzjoni. Kemm hija importanti il-komunikazzjoni u qisu tmur hand in hand ma' tranzizzjonijiet. Ġifieri jekk ikun hemm nies hemm barra u proset tal-appell tiegħek il-fatt li intijek li jekk hemm nies u ġenituri li għandhom persuni b'diżabilità jattendu ġewwa ċ-ċentri, tajjeb li jżommu komunikazzjoni magħhom. Ġifieri inutli morru hemm barra u ngħidu le m'aħniex nieħdu l-għajnuna neċessarja ta' t-tifel tiegħi, le ta' t-tifel tiegħi mhux qiegħed kuntent ġewwa ċ-ċentru. Jekk dan il-messaġġ ma jasalx lilkom ġewwa ċ-ċentru, ovvjament intom ma tistgħux taħdmu fuq ċertu feedback. Jiġifieri anke oġobtni wkoll kif semmejt qisu ċiklu bejn il-ċentru, il-klijent u l-familja. Jiġifieri inutli li ċ-ċentru tgħaddu informazzjoni mal-klijent u l-familja ma tieħux interess. Jiġifieri għax dik ħatiqa f'hemmhekk, jiġifieri anke tranzizzjoni. Semmejt ukoll anke l-importanza li tkun taf il-klijent sew. U di xtaqt niftaħ naqra fuq, ġifieri kemm huwa importanti li anke intom meta jkun dieħel xi klijent ġdid ġewwa ċ-ċentru tkun tafu lill-klijent semmejt tajjeb inti fejn tara xi ħobb il-klijent. Eżempju li qed jiġini ġo moħħi huwa li anke l-kuluri taż-żebba li ħadd għażlu biex tiżbgħu ċertu ħitan jew anke ċertu dekor, forsi għandna klijenti partikolari li ċertu kuluri ma jmorrux tajjeb magħhom, kuluri skuri bħal l-aħmar, vjola jew affarijiet bright. Jiġifieri kemm huwa importanti li intom fid-day centers tippreparaw ruħkom. Imma importanti wkoll kif qed tajjeb inti Federica qisu l-komunikazzjoni mal-ġenituri. Grazzi immens. Ħanaddi għall-aħħar membru tal-panel tagħna li hija Marija Mikallef u Marija ħatkellimna wkoll fuq area interessanti ħafna fejn jitlu tranzizzjonijiet li huma r-residenzi. Inħalli f'idejk Marija. Insemmilkom. Biex inkompli ftit mal-kollegi tiegħi kif semmew, il-proċess ta' tranzizzjoni huwa pjuttost simili minn servizz għall-ieħor, ġifieri meta nsemmu l-komunità, id-day centers ħafna drabi nimxu fuq l-istess passi u proċess. Iżda is-sitwazzjoni ta' kull klijent u kull familja hija differenti u għaldaqstant jista' jkollna bżonn li nagħmlu emendi fil-proċess skont il-persuna u s-sitwazzjoni. Li forsi xtaqt niftaħ ftit illum nieħu l-opportunità u li nitkellem fuq il-fażi ta' qabel tibda tranzizzjoni. Sfortunatament ħafna mid-drabi il-klijenti jiġu riferuti għand l-aġenzija. Meta l-familja jew il-klijent nifsu ikunu f'sitwazzjonijiet
urġenti, situazzjoni ta' kriżi, fejn il-persuna ma jistax jibqa' jgħix fejn qiegħed bħalissa. Iżda jkollu bżonn akkomodazzjoni alternattiva. Għalkemm nifhem u napprezza illi ħafna ġenituri jew inkella wkoll guardians bħal tzijiet jew inkella xi kuġini li jkunu qed jieħdu wkoll ħsieb persuni b'diżabilità, iħallu kemm jista' jkun għall-aħħar jibqgħu jippruvaw li jibqgħu jieħdu ħsieb il-persuna b'diżabilità għalkemm jistgħu. Imma xi kultant jaslu f'punt. Fejn ikunu għajjew, fejn ikollhom problemi ta' mart, fejn is-sitwazzjoni ta' dar hija komplikata, u ma jkunux jistgħu jibqgħu jieħdu ħsieb il-klijenti. Biex tranzizzjoni issir b'mod tajjeb b'mod ideali. Din mont ta' żmien. U għaliex ammont ta' żmien? Għaliex f'dan iż-żmien irridu nilħu nsir nafu l-persuna, nagħmlu osservazzjoni tal-affarijiet li l-persuna jħobb jagħmel, ta' kif qatt tal-ġurnata tiegħu biex dik il-parti tal-ħajja tiegħu u mbagħad nagħmluha wkoll fir-residenza fejn ħajkun qed jgħix. Sfortunatament meta ikun hemm urġenza jew kriżi dan ma nkunux nistgħu nagħmluh għax il-persuna titlaq residenza tagħha u tmur fir-residenzi tagħna mal-ewwel minnu fih. Bla dubju kif tistgħu timmaġinaw dan iġib ħafna bidliet miegħu, ġifieri titbiddel l-ambjent tad-dar tiegħek li kelli tkun qed tiekol in-nies li se tiltaqa' magħhom, ir-rutina tiegħek ta' kuljum, fejn tqatta' il-ħin tal-ġurnata tiegħek dan kollu se jinbidel. U sfortunatament il-persuna tista' tgħaddi minn trawma jekk dan ma jkunx ippjanat sew. Għal daqstant aħna nenfasizzaw ħafna u nisqu ħafna fuq il-fatt illi il-familjari, il-ġenituri jew inkella dawk li qed jieħdu ħsieb il-persuni b'diżabilità jibdew dan il-proċess minn kmieni mhux inħallu għall-aħħar biex b'hekk nevitaw li l-klijent il-persuna b'diżabilità jieħu dan it-tibdil b'mod ħażin. Meta tnejdu tranzizzjoni ideali, inkunu qegħdin niftehmu fuq li l-persuna ikollu ċans jipproċessa l-fatt li mhux se jibqa' jgħix id-dar tiegħu, imma se jmur jgħix f'post ieħor. Min-naħa tagħna aħna jkun qed isir assessment biex l-ewwel qed naraw il-persuna naf liema stat ta' indipendenza qiegħed. Jiġifieri kif il-persuna hux kapaċi jagħmel affarijiet għalih innifsu jew inkella għandux bżonn assistenza biex jagħmel dan. Issa meta jkun hemm bżonn l-assistenza ovvjament għandna support workers tagħna li ħajkunu qegħdin jgħinu f'dawk l-attivitajiet ta' kuljum bħal pereżempju meta ninħaslu, meta nieklu, meta nilbsu, nippreparaw biex xi wħud mill-klijenti jmorru ċ-ċentru oħrajn jmorru x-xogħol, kif għandna ngħinu biex jagħmlu dan, biss il-focus tagħna jibqa' dejjem biex il-persuna nagħlmuh jgħix indipendenti. Jinvolvi il-proċess ta' tranzizzjoni mir-residenza tal-ġenituri jew ma' min ikun qiegħed jgħix għar-residenzi tagħna jinvolvi pjanar ukoll għal kif il-persuna tkun set qatt tal-ġurnata tagħha, jiġifieri r-rutina minn x'ħin iqumu sa x'ħin jiġu biex jidħlu lura jorqdu. Dan nagħmluh bl-għajnuna wkoll tal-leaders u l-coordinators kif ukoll is-support workers li jaħdmu ġo residenza għaliex dawn għandhom l-aktar kuntatt mal-klijenti u għal daqstant ikunu aktar prattiċi fil-mod tagħhom ta' kif jistgħu joħolqu attivitajiet biex iżommu lill-klijenti okkupati. Ħafna mill-klijenti tagħna wkoll kif semmew il-kollegi ta' qabli jużaw servizzi komuni tal-aġenzija, ġifieri għandna klijenti li jmorru ċ-ċentru. Għal daqstant aħna nikkomunikaw ukoll ma' tad-day centers biex ir-rutina li nbdiet fir-residenza titkompla wkoll fiċ-ċentri. Jista' jkun li jkun hemm klijenti li jkunu diffiċli jaddattaw għal bidla jew inkella għal rutina differenti fiċ-ċentru. U għal daqstant ikollna bżonn ikun hemm konsistenza biex nevitaw li ikun hemm imġieba li ma nixtiequx.
jew inkella ansjeta illi nistgħu nevitaw. Hemm ukoll affarijiet illi forsi xi kultant jiġru mingħajr ma nkunu qed naħsbuhom. Fir-residenza sewwa hija post fejn il-persuna jgħixi qatta ħafna mill-ħin tiegħu, iżda hemm affarijiet illi mhux dejjem ikun hemm kontroll, bħal pereżempju l-istaff. Għandna staff illi jista' jkun li jaqaf jaħdem, jista' jkun li ma jkunx xogħol illum imma jkun xogħol eżempju l-ġimgħa d-dieħla. U jekk il-persuna, l-klient ma jifhimx jew m'għandux l-abilità li jaħseb dan il-proċess, jiġifieri il-persuna tista' titlaq jew li mhux ħajara aktar, allura jkollna bżonn illi naħdmu fuq tranzizzjoni ta' anke dawn l-affarijiet li aħna forsi nieħdu for granted. Jiġifieri il-persun, eżempju, b'affarijiet viżwali ngħinuha billi nagħmlu eżempju kalendarju, ta' meta il-persuna tkun ħadd l-istaff ikun se jidħol xogħol biex bekk il-persuna tkun taf meta se terġa' tiltaqa' miegħu. Hemm ukoll attivitajiet illi forsi jiddu nagħmlu tranzizzjoni għalihom, mhux kulħadd jaċċetta illi llum eżempju ddeċidejna noħorġu mixja mal-blokk jew inkella mmorru nieħdu kafè, għaldaqstant irridu naħsbu minn qabel biex il-persuna nippreparawh. Dan nistgħu nagħmluh ukoll kif qalu l-kollegi tiegħi b'affarijiet viżwali bħal ritratti, bħal tablet, jew inkella bil-kliem, bil-infakru lill-persuna, sempliċement infakru lill-persuna isma, il-lejla ħammorru eżempju nieħdu kafè. U nagħtu dik ir-reassurance, jiġifieri lill-persuna nfakruh u nassigurawh li isma. Din l-attività se ssir. Kif semmew ukoll ta' qabli importanti li l-familja inżommu dejjem apart il-klient fiċ-ċentru tas-servizz tagħna. Għaliex bidla bħal din bħal meta persuna titlaq mir-residenza tagħha fejn tkun għexha tal-ħafna żmien u tidħol fir-residenza tagħna tinvolvi bidla u xokk kemm għall-familja u kemm għall-klient. Għaldaqstant tajjeb li nofru koll, minnħatan ħna nofru koll l-sapportana l-ġenituri u l-dawk li kunu tieħdu ħsieb il-persuni b'diżabilità għaliex nifmu li huwa żmien ibess ħafna, żmien diffiċli fejn inti trid tafda lil ħadd ieħor biex jieħu ħsieb l-itfal tiegħek. U għaldaqstant aħna nivvaliditaw ħafna il-feedback l-informazzjoni li jagħtuna l-ġenituri u anke jsiru meetings mal-ġenituri b'mod regolari. Jekk ma jkunx b'mod regolari, jiġifieri għax is-sitwazzjoni forsi ma tkunx tirrikjedi daqshekk urġenza, isiru dik li hija regola ġenerali tagħna kull sena jsiru ngħidulhom case reviews. F'dawn il-case reviews inkunu qed nirrefiqet nagħmlu laqa niltaqgħu mal-familjari, man-nies involuti fil-ħajja tal-persuna bħal pereżempju tad-day centers jew inkella l-employer tax-xogħol fejn ikunu jaħdmu fejn iddiskutu l-abiltajiet, x'achievements għamlet il-persuna matul dik is-sena, x'nistgħu nbidlu, il-klient x'jixtieq differenti fil-ħajja tiegħu u fuq dan u mbagħad aħna nkunu nistgħu nippjanaw modi ta' kif issir it-transizzjoni biex il-persuna jaddatta għal dik il-bidla. Bħal pereżempju, persuna li kienet tmur ċentru partikolari u rrid ix-xewqa jew inkella kien hemm il-bżonn il-bett persuna tbiddel iċ-ċentru. F'dan il-każ aħna nkunu nistgħu nippreparaw il-persuna billi eżempju jmur iċ-ċentru l-ġdid jaraħ jiltaqa' man-nies u dan nagħmluh b'mod bil-mod, jiġifieri llum imur għala montaħin, għada forsi nżidu ftit inħin, sakemm eventwalment il-persuna tidra fir-rutina l-ġdida tagħha. Fil-bidu ta' meta persuna tkun ħadd tidħol fir-residenza, isiru ħafna tibdiliet. Ovvjament matul iż-żmien dawn it-tibdiliet jibdew jonqsu għaliex il-persuna tidra r-rutina. Iżda ovvjament kemm jista' jkun aħna dejjem inżommu il-klient fiċ-ċentru ta' dan kollu. Dan nagħmluh billi l-persuna ninvolvuh f'kull aspett tal-bidla li
tkun sessir. Issa ovvjament hemm klijenti illi jifmux inibidla u oħrajn jista' jkun li ma jifmux. Jew inkella ma jitkellmux u għal daqstant ma jistgħux jagħtuna l-emozzjonijiet tagħhom ma jistgħux juru x'inhuma jħossu u allura dan jista' mbagħad jiġi rifless ukoll fl-imġiba tagħhom. Għal daqstant aħna jkollna wkoll l-involviment ta' professjonisti oħrajn bħal pereżempju l-occupational therapists. Jew inkella psychologists li jgħinuna f'dan il-proċess biex kemm jista' jkun indirizzaw din is-sitwazzjoni b'mod holistiku. Min-naħa tiegħi naħseb li dawk kienu l-punti li xtaqt nsemmi. Grazzi ħafna Marija, ovvjament isu l-erja tiegħek isu xi ħaġa li tmissli ħafna qalbi, isu kif spjegajta jekk inti. Ovvjament din hija xi ħaġa diffiċli ħafna għal ġenituri sabiex ovvjament jaċċettaw li uliedhom għandhom bżonn li jkunu qegħdin jgħixu ġo residenza alternattiva. Imma isu kemm apprezzajt il-fatt li semmejt inti li qabel issir it-tranzizzjoni. Għandha ovvjament issir preparament tajjeb ħafna fejn l-ewwel ħaġa l-ġenituri jridu jaċċettaw li għandhom bżonn l-għajnuna. U t-tieni ħaġa huma ma jistgħux jgħinu lill-uliedhom fit-tranzazzjoni jekk huma stess għadhom ma ċċettawiex. Isu kemm huwa importanti li ma nistennewx li tinqala xi kriżi jew li xi ħadd mill-ġenituri eżempju ħallina jew li ddaħħal l-isptar. Isu din il-ħaġa ħaj jibbenefikaw minna kemm il-persuna b'diżabilità kif ukoll anke il-ġenituri. Isu min-naħa tiegħek li xtaqt tinsaqsik huwa forsi isu kif tista' tirrilata b'esperjenzi ta' residenti li kienu preparati biex jidħlu ġo residenza u saret isu tranzazzjoni kif suppost. Għal dawk ir-residenti li sfortunatament ma kellhomx dak il-lussu, dak iċ-ċans li jiġu preparati sabiex jiddaħlu f'residenza ġdida. Isu min-naħa tiegħek bħala professjonista, tinnota xi differenzi, tinnota li setgħu ġraw xi affarijiet aħjar, isu inħalli f'idejk biex forsi tiftaħ naqra fuq dan il-punt. Mela, kif qatt sewwa inti, ikollna kull tip ta' tranzizzjoni, sewwa kull tranzizzjoni hija differenti, biss fit-8 snin li naħdem ġol aġenzija fi żmien li anke kont social worker, iltqajt ma' ħafna sitwazzjonijiet differenti. Fejn wara evalwazzjoni tinduna kemm huwa ħjar li l-persuna tkun ippreparata, imma nifhmu li dan mhux dejjem possibbli. F'każijiet ta' persuni li kienu preparati li ħajdħlu f'residenza, kien inqas reżistenza. Reżistenza min-naħa tal-klijent, jiġifieri l-persuna jkun diġà ra d-dar, iltaqa' mal-istaff li dawn siru parti wkoll mill-familja tiegħu għaliex ħajkun qed jiltaqa' magħhom kuljum. Il-persuna kienet taf kif ħadkun ir-rutina tagħha. Hemmhekk rajna li kien hemm anqas imġieba mhux nixtieqa u anqas reżistenza. F'każijiet ta' persuni li ġew fir-residenzi tagħna ħabta u sabta jew għax tkun ġara xi ħaġa fil-familja jew għax kien hemm inċidenti jew għax kundizzjonijiet mediċi jew inkella x'il-ġenituri jkunu ħallew verament għall-aħħar biex issir din it-tranzizzjoni, hemmhekk kellna ħafna iktar reżistenza. Reżistenza u anke tibdiliet fil-persuna b'diżabilità, tibdiliet kemm emozjonali u anke fiżiċi. Kellna persuni li naqsu mill-peace, li rrifjutaw li jieklu, persuni li s-saħħa tagħhom marret lura anke s-saħħa mentali, persuni li spiċċaw kellhom jittieħdu l-isptar bħal l-isptar ġenerali kif ukoll Mount Carmel għaliex ħadu din il-bidla b'mod ħażin ħafna. Jew għax inkella ma setgħux jifhmu għaliex m'għadhomx jgħixu d-dar u issa ġew jgħixu f'ambjent kompletament differenti. F'ambjent ma' nies oħrajn, ma' klijenti oħrajn u li ma kinux preparati għaliha. Jiġifieri min-naħa tagħna dejjem nisqu mal-ġenituri jew ma' min ikun qed jieħu ħsieb persuni b'diżabilità li din il-ħaġa l-kemm kbira u fajnejn ħafna hija sitwazzjoni li kera forsi hija li ovvjament ħajkun hemm il-firda, imma ma nposponux. Nibdew naħsbu għaliha minn kmieni. Bħalma kulħadd forsi l-aħwa jew anke nies
relatives tagħna jimxu passiħor fil-ħajja tagħhom, imorru joqogħdu jgħixu għalihom, persuni b'diżabilità wkoll rridu nfhemuhom li f'punt partikolari fil-ħajja tagħhom ukoll se jkunu qed jagħmlu din it-tranzizzjoni lejn dar oħra, mhux aktar mal-ġenituri tagħhom. U naħseb dan huwa punt importanti ħafna li naħsbu fuqu. Grazzi ħafna Marija, punt interessanti immens. Isu ovvjament nisem barra, I am sure li ħadu pjaċir jisimaw din il-biċċa xogħol, ġifieri tajjeb li naċċernaw li ovvjament dejjem ħajjibgħu dawk il-kriżijiet. Isu ovvjament il-punt tagħna huwa kemm huwa importanti li nippreparaw minn qabel. Imma sfortunatament ċertu sitwazzjonijiet ma jkonniex kontroll fuqhom. Isu jiena min-naħa tiegħi xtaqt insemmi wkoll anke forsi tranzizzjonijiet isu il-panel kollha ffukaw fuq il-servizz tal-komunità, il-servizz ġewwa ċentri ta' matul iljum u kellna lill-Marija fej ffukat fuq ir-residenzi. Isu jiena ġenerali wkoll isu xtaqt insemmi kemm huwa importanti tranzizzjonijiet in ġenerali bħal meta ikonna xi tarbija ġdida ġejja fil-familja. Kemm huwa importanti li lill-persuni b'diżabilità nispjegawlhom issa kif semmew tajjeb anke l-kollegi tiegħi qabel bħal Federika, x'tip ta' riżorsi nistgħu nużaw, nistgħu nuruhom xi videos ta' iż-żaq li tibda tikber, jiġifieri daw huma koll affarijiet li aħna naħduhom for granted imma persuni b'diżabilità qiegħed jifhem li ħajkollu ħuh jew oħtu, qiegħed jifhem x'ħajjiġri, jiġifieri qiegħed qegħdin nispjegawlu għalfej iż-żaq qed tikber, qegħdin nispjegawlu għalfej il-mama għamlet l-ettijiem mhux miegħu jew nippreparaw ħa tranzizzjoni li l-mama ħajkollha tidħol l-isptar. Jiġifieri ħansemmikom naqra punti fej nixtieq li n-nies hemm barra jirriflettu daqsxejn dwarhom. Eżempju bidliet bej tranzizzjonijiet li ta' nies li ħajbidlu d-dar. Kemm huwa importanti li nispjegaw lin-nies hemm barra lill-persuni b'diżabilità u nagħruhom anke stampi tad-dar il-ġdida li ħammorru ngħixu fiha. Ngħaddu minn dik it-triq forsi nagħmluha darba kull jum. Jekk ovvjament ikonna aċċess għad-dar nibdew nidħlu u nruh fejn ħa tkun il-kamra tiegħu, ħa nruh fejn ħa tkun il-kamra tal-mama u tad-daddy. Ġifieri dawn huma affarijiet kollha importanti li nistgħu ngħinu lill-persuni b'diżabilità. Il-mewt fil-familja ovvjament din mhijiex xi ħaġa li ħanippreparaw għaliha, speċjalment meta il-mewt tiġi ħabta u sabta. Ovvjament jekk il-mewt inkunu sfortunatament qed nistenniha, ikonna xi ħadd fil-familja li marat, ovvjament lill-persuna b'diżabilità hemmhekk eħe nistgħu nippreparaw għal dik it-tranzizzjoni. Meta jkollna mewt ħabta u sabta nistgħu nispjegaw forsi lill-persuna naqra li jisma. Sfortunatament m'intix ħatiqpa' tara lill-persuna. Jiġifieri daw huma kollha affarijiet importanti li tajjeb li ngħinuhom fihom. Jiena nixtieq naqsam esperjenza magħkom fej jiena kif tkellimt fil-webinars li għaddew għandi hija b'diżabilità u kont xajt karozza ġdida u kont ferħana ħafna l-mur norijielu. Meta jiena wasalt bil-karozza l-ġdida, hija assolutament ma rridx jidħol fil-karozza, ġifieri jiena bdejt niftaħlu l-bieba, kif qalet tajjeb Federika, bdejt inkellmu bl-Ingliż minħabba l-fatt li huwa jħossu iktar komdu meta jiġi komunikat bil-lingwa Ingliża. Bdejt nispjegalu li issa għamur karozza li jrid ipoġġi bil-qiegħda mbagħad nagħlqu l-bieba u assolutament ma rridx jaf fej saħan sitra fej anke beda jagħti daqqiet bil-pon mal-karozza. Ovvjament tistgħu timmaġinaw jiena dak il-ħin kif ħassejtni għadni ferħana b'karozza ġdida u mbagħad irrealizzajt li hija dejjem kien jidħol min-naħa tax-xelluk u jien bdejt niftaħlu l-bieba min-naħa tal-lemin. Għalfatt li n-naħa ta' xellu kelli l-car seat ta' tarbija tiegħi. Dak il-ħin, isu kif ġiet niġa' moħħi, jien ħadtha for granted li ma tagħmilux differenza jidħolx mix-xelluk jew mill-lemin, iżda kif irrealizzajt jiena xi żball għamilt, neħħejt il-car seat, ftaħt il-bieba tax-xelluk u daħal isu mhux hu. Għaliex qed naqsam din l-esperjenza magħkom, qed naqsam din l-esperjenza huwa then again sostnejt ħafna fuq li ma nieħdux l-affarijiet for granted li għalina. Forse ma kienx tagħmel differenza x'elluk lemin nidħolx mit-tieqa ma tagħmilx differenza. Imma l-persuna li huwa mdorri b'ċertu rutina u huwa mdorri b'ċertu affarijiet tagħmel differenza kbira. Jiġifieri
Liki kujjena tajt naqrik tarħsib fuqa din il-bicċa xol, kont nevita mill-li naddiħ minn ġo tentrum, ovvjament toħlo iktar stress un bat lili l-familjari tijaj konna nevita u dan kollu. Isu l-importanza u koll, tajjeb li t-riflettu fuq għanni sem barra, meta tfal taqom jibdow jikbru. Jiġifieri il-kambjament li qed isir fil-ġisem kemm ta' persuna femminili kif ukoll ta' persuna maskili. Isu qegħdin nippreparawhom lill-uliedna biżejjed fuq dawn il-bidliet li qed iħossu fuq x'se jiġri issa, qegħdin nippreparaw għall-mara ta' x'kambjamenti ħa tara f'ġisimha u ġuvni x'kambjamenti ħa jara. Fi dawn huma mistoqsijiet li mhux ħantikhom risposta lihom imma huwa importanti li intom tirriflettu fuqhom. U forsi Isu l-aħħar punt li xtaqt insemmu wkoll anke relatata ħabba l-biċċa xogħol li għaddejna minnha. Isu anke l-postijiet ta' rikreazzjoni. Qegħdin nippreparawhom l-itfal tagħna li dak ir-restorant partikolari li kont ħobt mur issa l-waiters ħajkunu kollha libsin il-maskra, jew qegħdin neħduha for granted li issu d-drajnija din tal-maskra ma' tfal tagħna aċċettawha. Qegħdin nippreparawhom li forsi l-menu nbidel, qegħdin nippreparawhom li jagħmlu sanitizers, jiġifieri dawn huma kollha tranzizzjonijiet li nużawhom fil-ħajja ta' kuljum. Imma huwa importanti ħafna li nagħmlu dak l-extra effort biex li tfal tagħna nippreparawhom għalihom. Isu jiena dak li kelli għalikom, ma nafx forsi il-panel jixtieq xi jgħaddi forsi xi kummenti oħra qabel nagħlqu. All right, jidher li m'għandniex iżjed kummenti x'ngħaddu, mela nixtieq isu biex nagħlaq nerġa' naqsam magħkom in-numri tal-aġenzija għal dawk kollha li jixtiequ forsi jagħmlu kuntatt magħna. Mela, għal dawk kollha li jixtiequ jikkuntattjawna fuq il-linji tagħna ġewwa Malta, għanna n-numri ta' telefons li huma 22568000 jew il-linji ta' Għawdex li huma 22569909. Għanna l-email address support@gov.mt kif ukoll tistgħu tibuna fuq il-website tagħna support.gov.mt. Għanna l-Facebook page tagħna li hija Aġenzija Sapport kif ukoll għal dawk kollha li għandhom bżonn support emozzjonali jistgħu iċemplu fuq 1770 li huma l-linji ta' Richmond Foundation jew inkella 1772 li huma l-linji tal-Foundation for Social Welfare Services. Jiena nistidinkom li terġgħu issegwuna bħallum 15 fejn ikollna webinar ieħor minn sensila ta' webinars li qegħdin norganizzaw. Jiena dak li kelli minna ħatana, nirringrazzja nerġa għall-aħħar darba lill-panel members u nawguralkom il-ġurnata tajba. Grazzi.